Il-Knisja f'Malta tinsab fruttu wara li kmieni l-erba' filgħodu tħabbret il-mewt tal-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona u miet fl-età ta' 79 sena fl-isptar Mater Dei. Fi-stqarrija, il-Gvern qal li l-aħħar tislima lill-Arċisqof Emeritu ser tingħata b'funeral li se jiġi organizzat mill-Istat u mill-Knisja nhar is-Sibt li ġej. Il-Qudiesa preżente Katavere ser tiġi ċċelebrata fid-9:30 ta' filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-Gvern qal li l-Prim Ministru Roberta Bela tkellem mal-Arċisqof Charles Scicluna fejn intlaħaq bili l-funeral ta' Monsignor Cremona jkun organizzat mill-Istat u mill-Knisja. Dan ser isir b'rikonoxximent għas-servizz ġenerus l-Arċisqof Emeritu ta' lis-soċjetà f'Malta. Il-Gvern ħabbar ukoll li s-Sibt se jkun jum ta' luttu. Il-mewt tal-Arċisqof Emeritu waslet għal bosta reazzjonijiet. L-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, partiti politiċi u assoċjazzjonijiet selmu l-memorja tiegħu u waslu l-kondoljanzi lill-Knisja f'Malta, lill-Ordni tad-Dominikani u lill-membri tal-familja tiegħu. Il-President Miriam Spiteri de Bono qalet li Monsignor Cremona mexxa l-Knisja f'Malta bħala Arċisqof b'imħabba u umiltà u jibqa' mfakkar għal ġid li għamel fis-silenzju matul aktar minn 50 sena ta' servizz fih dan il-Knisja. Il-Prim Ministru Roberta Bela stqar li l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona kien saċerdot twajjeb li mexxa l-Knisja b'umiltà u b'imħabba u jibqa' mfakkar għal ħidma fil-komunità mhux biss fix-xogħol pastorali tiegħu bħala raj spiritwali tal-Arċidjoċesi imma anke qabel. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li l-poplu Malti tilef għaddej twajjeb li ħabb u għamel ħafna ġid ma' kulħadd mhux biss bil-kelma u bl-eżempju imma wkoll bit-tbissima ġenwina tiegħu. L-Speaker Andrew Farrugia f'isem il-Parlament qal li l-mod kif l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona dedika ħajtu għal fidi, il-karità u l-komunità Maltija ħalli legat li jibqa'. L-Arċisqof Charles Scicluna iddeskriva lil Monsignor Cremona bħala eżempju sabiħ tar-rajt tajjeb u refera lih bħala bniedem ġwejjed, għaref u umli li ħabb lill-poplu u ta' ħajtu għalih. Dwar is-sitwazzjoni ta' saħħtu l-Arċisqof Scicluna, innota li Patri Pawl kellu wkoll l-umiltà jaċċetta il-mart u jilqa' sitwazzjonijiet diffiċli li għadda minnhom.